Imrekken fi triq kwieta fil-Ħamrun, il-firrol ta' dan il-maħżen jiftaħ bieb għal oażi ta' tama fost dawk li huma makuża finanzjarjament u m'għandhomx mezzi biex ikun smaw ikel nutrittiv. Barbara Karwana ilha tmexxi l-Fondazzjoni Food Bank Lifeline għal dawn l-aħħar 5 snin. Spjegat li l-fondazzjoni għandha 30 volontier u tagħti ikel u xorb lil dawk li ma jaffordjawx imantnu lilhom u lil uliedhom. Fil-ħajja qatt ma tista' tgħid xiġri. Da jista' jkun li tilef ix-xogħol ġara xi ħaġa u għajt fi żmien ta' bżonn. Pereżempju COVID kien eżempju ċar ta' xi ħadd li jkun għaddej b'ħajja normali u f'daqqa waħda jiġi xi ħaġa u jitbiddillek kollox. Taċċerta li l-każi huma ġenwini, il-massimu tal-għajnuna hija l 6 ġimgħat. Xi kultant ma tkunx taf inti dik il-familja preżenti minn xiex tkun għaddejja. U ninsistu illi jkunu qed jaħdmu ma' social worker biex tkun tkun il-problema qiegħda tiġi solvuta, qed jippruvaw jaħdmu fuq dik il-problema. Kull ġimgħa qalet jitqasmu bejn 250 għal 300 basket. Spjegat li xi drabi stess tagħmel ix-xirja skont l-eżiġenzi u kull basket jiswa medja ta' 55 euro. Żewġ tip il-basketijiet, dawk li jkunu għall-individwi jew koppji jew għall-familji. Jiddependi, tal-familji jkunu ħarira ikbar. U normalment ikun fihom affarijiet il-bażiki, l-affarijiet bażiki li inti kollok bżonn meta tiftaħ il-kabort għal 7 ijiem. Affarijiet bħal cereal, UHT milk, ross u kuskus u pasta, polpa. L-idea hija li aħna nejnu naqra mill-pis ta' xirja. Barbara qalet li kull għotja tagħmel differenza. L-ikel huwa l-ħajja fil-fatt. Nipprovaw kemm nistgħu fejn irnexxinna dejjem irnexxinna s'issa u nispera nappella li kwal tip ta' donazzjoni, kemm ikel u kemm flus u kemm ikel li forsi kważi ħajskadi ma mhux nirrepeti li mhux skadut tagħmel differenza kbira għalina. L-4 ċentri l-oħrajn jinsabu l-Marsa, l-Belt, Raħal Ġdid, il-Qawra u Ħorfawdex.